Iż-żona ta' St. Peter's Pool, limiti ta' Marsa Xlokk, sarala renovar fl-aċċess għal meta wieħed jidħol fiha permezz ta' dajsa. Din iż-żona ta' kuljum tara mijiet ta' turisti li jażlu li jqattaw il-ġurnata jgawdu l-baħar kaħlan u ċar li kapaċi toffri bil-maġġoranza tagħhom jażlu li jaslu permezz ta' dajsa minn xatt is-sajjieda f'Marsa Xlokk. Sa issa l-aċċess għal din iż-żona kien wieħed perikolus li seta' jwassal biex faċilment xi turist li jkun nieżel minn fuq id-dajsa isofri xi ġrieħi. Iżda fi kliem wieħed mis-sidin tad-dajjes li ta' kuljum joffri l-vjaġġi lejn St. Peter's Pool, dan il-proġett huwa essenzjali biex tkun imħarsa s-sigurtà tat-turisti. Dal-proġett insibuh tajnuna ħafna għalejna għax meta niġu bit-turisti għaw ikollhom fejn jinżlu mod sigure. Dwar dan, is-Sur Emrin Vella, id-direttur tal-Fondazzjoni għall-Iżvilupp taż-Żoni Turistiċi, stqar magħna li kien wasal iż-żmien li jpoġġu madwar mejda mal-entitajiet konċernati biex isibu soluzzjoni li tevita l-perikli u toffri servizz ta' kwalità. Daw l-aħħar kelmitna l-entità konċernata għal fatt li kellhom ir-riservi tagħhom fuq l-inżul tat-turisti mid-dajsa għal fuq il-blat. Fil-fatt aħna bħala Fondazzjoni taż-Żoni Turistiċi poġġejna flimkien ma' din l-entità ma' Transport Malta biex flimkien insibu soluzzjoni. Biex bekk l-operaturi tad-dajjes jistgħu jibqgħu joperaw b'mod regolari fil-waqt li t-turisti jew kull min jagħmel użu minnha ħajkun qed isib prodott ferm aħjar.